Raw episodju ieħor mill-Vanġelu ta' Mattew fejn Ġesu jikkalma tempesta fuq il-baħar. U mbarka fuq id-dgħajsa u d-dixxipli tiegħu segwewh. Wara għamet tempesta kbira fuq il-baħar, hekk li d-dgħajsa tgħattiet bil-mewġ. Imma hu nnifsu kien ried. U resqu lejh u qajmu bil-qalu sit, salvana qed nintilfu. U qalilhom: għax intom timidi, nies ta' fidi ġkejkna. Mbagħad qam, ċanfar l-irjieħ u l-baħar u qed kalma kbira. U l-irġiel immeraviljaw u qalu: x'tip ta' bniedem hu dan illi saħansitra l-irjieħ u l-baħar jobduh. Amen. Mister Smawiet, ruddu lek ħajta li inti tfakkarna kontinwament illi jekk inti ma tibnix il-belt, il-ħaddiema jaħdmu għal xejn. Wa int mulej li żommna li tippreservana minn ġurnata l-oħra kontinwament skont il-patt li inti għamilt magħna b'ibnek Ġesu Kristu. Grazzi missier tal-li inti daħħaltna fil-konfidenza tiegħek u tridna li aħna nitalmu nafdawk aktar u aktar bħala l-ħallieq omnipotenti tagħna, bħala dak li sawwartna u għamiltna fuq ġbija tiegħek sabiex narfuk, sabiex nħobbuk aktar minn kollox, aktar minn kulħadd. X'int il-bidu u t-tmiem ta' kollox. Minnek, bik u għalik u mal-ħwejġ kollha. U għalhekk aħna lilek irridu nagħtu glorja, sebħ u nur, lilek u fik nirrikonoxxu kull majestaa, kull awtorità fuqna sabiex tidderieġi l-passi tagħna, tikkontrolla ħsibijietna u twettaqna fl-emejjel kollha tagħna. U għalhekk nitolbuk malaj biex aħna nisimgħu l-ispjegazzjoni ta' dan il-qari għatina li l-qalb tagħna tkun imsaħna, li aħna nirrispondu sewwa bil-fidi sabiex inkomplu l-mixja tagħna bħala dixxipli ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen. Kollha kemm aħna naħseb nieħdu pjaċir insegwu dram xi storja mqanqla fejn jinqala trabil u mbagħad kif l-istorja tisvolġi u ikun hemm soluzzjoni għal dak it-trabil u l-gwaj li ikun mqala. Hawnhekk f'din l-istorja episodju mill-ħajja ta' Sidna Ġesu propjament għandna dram. U ħanaraw il-partiċipanti f'din il-drama, imbagħad naraw l-ewwel att il-problema kbira li nqalat, il-tieni att il-paniku tad-dixxipli u t-tielet att il-potenza tal-ħallieq. Għandna P u P. Right? Għandna il-problema kbira, il-paniku u l-potenza jew il-qawwa sovrana tas-Sid Ġesu. Il-parteċipanti fid-drama prattikament Ġesu wara ġurnata xogħol u servizz għan-nies jirtira fid-dgħajsa kif kien ħobb jagħmel u jew jaqsam il-Baħar tal-Galilja jew mur post ieħor sabiex hemmhekk ukoll ikompli l-Ministeru tiegħu u miegħu jieħu darba dixxipli qrib tiegħu. Ma kinux dixxipli sempliċement nies kurjużi jew nies li kienu għadhom qegħdin ifittxu, dan huma dixxipli tal-qalba, probabbilment huma l-apostli infushom u forsi xi wħud magħhom. Tajjeb, u allura għandna dan iċ-ċirku ta' ġewwa nett ġifieri, il-qegħdin fid-dgħajsa miegħu. Ġesu qiegħed fid-dgħajsa eżawrit, għajjien wara ġurnata xogħol, ġurnata ta' qadi, aktar ma jmur, aktar kien qed juri lin-nies li huwa profeta qawwi fil-kliem u fl-emil. Għadda jgħallem in-nies u issihom ifejjaqhom, jagħti servizz. Il-mission statement tiegħu kien jien ma ġejtx biex inkun moqdi ma biex naqdi. U biex nagħti ħajti bħala riskatt jew bħala fidwa għal ħafna. Ġie biex jaqdina u preminentament biex jakkwistana lura għal Alla, jixtrina mis-suq tad-dnub, mill-jasar tad-dnub sabiex inkunu nies liberi għal Alla, biex inservu lil Alla mingħajr biża'. Il-problema tinqala propjament fuq il-baħar. Il-Baħar tal-Galilija ikkalkulaw għawdex id-doppju tiegħu.
u għandkom eżattament kemm hu kbir il-dinja lake, lag tat-Tiberija. Il-kurjuża hi li għalkemm hija lake żgħira ħafna, kapaċi sal-lum il-ġurnata jinqalgħu tempesti kbar fuqha għall-arrieda biex jinżel riħ mill-għoljiet u iqanqa l-baħar. Ġifieri dinha is-sajjieda ta' dakinhar kienu jafu biha, però Ġesu rrid li jaqsmu għan-naħa l-oħra u allura hawnhekk tinqala' il-problema. Anke meta dawn id-dixxipli qegħdin fir-rieda talla u qegħdin isegwu lil Ġesu, x'ġara? Jitlu fi problema u mhix problema żgħira illa għaliex hija maltempata tempesta illi kienet qed tgħeddet illi tarraqhom il-koll. Il-dgħajsa tiffonda u l-koll kemm huma jispiċċaw fit-traċedja. Ara għamet tempesta kbira fuq il-baħar. Kienu jafu x'ġifieri, probabbilment ma kienx l-ewwel darba. Din it-tempesta jew din il-maltempata aħna ħobbu ngħidu bħalissa pereżempju għaddej minn maltempata, xiġifieri għaddej ma' ħafna trabil. Għaddej minn trabil kbir, nħossni mqalleb, nħossni helpless, u ma nafx se naqbad nagħmel. Dawn l-affarijiet nistennewhom huma minsuġin fix-xoqqa ta' ħajjitna, parti integrali, daqqa, right, il-modija hija lixxa, però fid-daqqa u l-ħin insibu t-tħarbit. Kultant nistidnu ħana fuqna nfusna bin-nuqqas ta' għaqal tagħna jew bl-injoranza tagħna, imma wkoll jiġi fuqna mingħajr ma nistidnuh. Mexxina l-affarijiet tagħna u jew tinqala xi marda, jew xi diżappunt kbir, jew xi traċedja li tiġrilna u allura nsibu lilna nfusna darna mal-ħajt x'ħanabdu nagħmlu. X'ħanabdu nagħmlu. Tal-affarijiet nistennewhom, kultant jedduna, kultant anke ikaxkruna fi kriżi kbira. Infatti Matteo hawnhekk jgħid li d-dgħajsa tgħaddiet bil-mewġ. Il-feluki ta' dak iż-żmien tas-sajjieda kienu jkunu opri tal-baħar żgħar, dgħajfin tal-injam, u biex id-dgħajsa tgħaddiet bil-mewġ anke Marku fl-istess rakkont jagħmililna aktar drammatika illi tajt m'hemmx ċans li neħilsuha. U allura hija ħaġa kważi naturali x'jiġrilhom dawn id-dixxipli, paniku kbir. Dan huwa t-tieni qatt tad-dram tagħna. Il-paniku li jinqala fil-qlub u fil-reazzjoni tad-dixxipli. Nimmaġina ħafna minnhom bħal Pietru u Ġabu u Indri kienu sajjieda esperjenzjati, sajjieda li qattaw omorhom fuq il-baħar, ġifi jafu x'għandhom jagħmlu biex jikkumbattu l-maltemp, u frattant dawna ippanikjaw. Minn hawnhekk toħroġ naħseb hija lezzjoni sabiħa. Illi tkun qrib is-sit, li inti qiegħed qrib tiegħu. Ġesu qiegħed fid-dgħajsa magħhom. Ma jfissirx illi inti garantit illi inti Alla għamlek ġobozza u xejn ma jistalik. Li timxi fil-qrib mal-mulej ma jfissirx illi ma ħatilħqek ebda ħsara. Palli kieku qegħdin f'bozza, aċċidenti, operazzjonijiet, diżappunti, frustrazzjonijiet, teħel fl-eżamijiet, mart, negozju fallut, mewt, dawn l-affarijiet isimgħu tajjeb l-aħwa. Jiġru lill-fidili u lill-infidili ugwalment. Għax inti Kristjan ma jfissirx li Alla ħajfrankajlek. Alla din id-dinja hija klassi fejn aħna qegħdin nippreparaw ruħna għal ħajja aħjar. Nifhmu għadin? U allura ma nistgħux nippretendu illi Alla jifrixilna it-tapit l-aħmar u dejjem mexjin fuq ir-rubini, dejjem jiġina kollox żombor. Le, ir-realtà mhijiex hekk. Nkunu qegħdin nitqu bina nfusna jekk nippretendu jew naħsbu illi se jkollna ħajja totalment mingħajr problemi, ħajja mingħajr maltempati. Il-maltempati jiġru. Ġesu ġie fid-dinja mhux biex jagħtina l-aħjar ħajja bħalissa kif jaħsbu ħafna
karizmatiċi u anke pentekostali estremi. Joel Osteen, per eżempju, ħarġ ktieb Your Best Life Now. Dan huwa tagħlim fals. Tagħlim qarrieqi. Ġesu ma jtinix l-aħjar ħajja issa stess, però jippreparana għalija. Jippreparana għalija u jippreparana għalija billi iva ħafna drabi daħħalna fil-maltemp. Għax il-baħri juri il-kwalità tiegħu mhux fil-bnazzi imma fil-maltemp. U allura it-tempesta jew il-burraxka qalila tinqalam qar lill-aħjar nies. Lin-nies l-aktar devoti, l-aktar li qegħdin qrib tal-mulej, anke lil dawn tinqalaw. Tista' tant tkun gravi li kollox jibda jidher iswed, kollox jibda jidher bla tama, bħalli kieku wasal it-tmiem. Nħossuna hekk l-aħwa, aħna għandna emozzjonijiet. U kapaċi ninqabdu f'xibka ta' depressjoni, anke ta' disprament. Aħna bnedmin, ta' tafal, ta' demmu l-laħam, bħal ħaddieħor. U għar minn hekk, mhux biss li fiżikament nkunu assaltati jew mentalment nkunu mħabta. Ma għar minn hekk, meta l-mulej l-aktar li konna bżonnu, għaraw taqbux miegħu hekk. L-aktar li jidher mutu u mbiegħed. Bħalli kieku telaqna weħidna. Bħalli kieku insina. U nħossuna minn sin. L-uniku bniedem illi kien bla dnub, illi għax ħajja perfetta, meta kien qed jagħmel l-opra kbira illi għalija ġie f'din id-dinja. Imdendel mas-salib, xajat. Eloi, Eloi, lama sabaktani. Alla tiegħi għala abbandunajtni. Il-bniedem devot iva iħossu mitluq abbandunat minn Alla. Iħossu fir-realtà ma nkunux. Irridu nifhmu għadi. Fir-realtà ma nkunux. Imma il-swiet, id-dlam illi dawarna minħabba din il-tempesta, għandek ix-xita nieżla, għandek l-irjieħ qed jonfu, għandek il-mewġ qed jibelak, tħossok illi inti mitluq. Waħdek. Se tagħmel? Jew jekk hemm kumpanija huma ta' nies ippanikjati bħalek, illi ma jiswaw għal xejn. Għax il-panik iġib aktar panik, vera? U allura kapaċi nqabdu f'din il-bellija ħanajdu hekk, fejn ma narawx solliev, fejn m'hemmx faraġġ, fejn ma naraw ebda eżitu tajjeb. Ir-riżultat nibdew ngħidu ħajkun wieħed diżastruż. Dik kienet però l-esperjenza u tibqa' l-esperjenza komuni tan-nies Alla matul iż-żminijiet. Salm 10 pereżempju jgħid għaliex tibqa' bil-wieqfa fil-botosit. Għaliex tinħeba fi żminijiet tal-awġ. Hija l-esperjenza tagħna propjament. Is-salmi naqrawhom, nitolbuhom lil Alla għaliex huma l-għajta ta' ruħna stess. Bħalli kieku aħna nfusna għaddejna minnhom għax fir-realtà hekk. Salm 44 jgħid l-istess ħaġa. Minħabba fik aħna maqtulin jum kollu. Aħna konsidrati bħala naċad biċċir. Tqanqal għax torqod omulej, stembaħ. Tirriġettani għal dejjem, għaliex taħbi wiċċek. U tinsa l-afflizzjoni tagħna u l-oppressjoni tagħna. Għax ruħna erqet fit-trapp. Zaqna teħel mal-art. Kun l-għajnuna tagħna u fdina minħabba l-imħabba soda tiegħek. Dawn il-nies fidili xorta jemnu li Alla għandu mħabba soda lejna, imħabba fidila lejna. Frattant kienu jħossuhom li Alla warrab minnhom, li Alla telaqhom għaliex torqodhom ulej propjament l-esperjenza tad-dixxipli fuq id-dgħajsa. Huma qegħdin jitħabtu qed jippruvaw jissaraw mal-imwieġ u Ġesu rieqed fil-poppa. Bħalli kieku ma jimpurtax xejn. Ħafna mid-dixxipli kif għattilkom kienu sajjieda jqalgħu ħobżhom fuq il-baħar, nies esperjenzjati u frattant ħassew mitlufa. U hekk naraw kemm
mhuwiex bid-drieħ tal-laħam illi jeleb il-bniedem. Aħna kultant nippruvaw nsolvu l-problema tajjeb bil-erf tagħna, bil-nippruvaw. Però rridu niftakru l-ħajjitna hija fidejn Alla. Hija taħt il-ġwinħajn eterni tiegħu. Aħna tiegħu u hu ma jinsiniex. U allura fil-providenza għarfa tiegħu Alla jgħaddina mill-wied biex napprezzaw aħjar id-dawl. Meta tgħaddi mill-wied, David jitkellem imqar jekk nimxi fil-wied ta' dell il-mewt, ma nibża ma nibda ħsara. Hija d-dikjarazzjoni tal-fidi tiegħu. Għax int miegħi l-asluċ u l-ħatar tiegħek iwensuni. Alla irid illi isaħħaħna fil-fidi. Iva ressaqna lejh, iva minna membri ħajjin ta' Kristu, iva għamilna werrieta tiegħu, però qed isaħħaħna fil-fidi. Aktar ma aħna sħaħ fil-fidi, aktar ħankunu dixxipli effettivi. Dixxipli illi nagħmlu l-ġid f'din id-dinja. Irridna nkunu persważi li l-preżenza tiegħu, il-preżenza komfortabbli tiegħu ma tonqosna qatt. Għall-ebda sekonda. Ixin is-sitwazzjoni, ixin il-qagħda tiegħek, intix fid-dawl jew fid-dlam, intix fil-mart jew fis-saħħa, intix fil-faqar jew flana, il-preżenza tal-Alla ma tonqosna qatt. Iżajja Alla ikellimna u jgħidilna meta tgħaddi mill-ilmijiet, jien inkun miegħek u mhix majjar mhumiex se jerquk. Meta timxi min-nar mhux se tkun imxawwad u lanqas taħarqek il-fjamma. Se nkun miegħek. Se nkun miegħek. Nimxu fir-rieda tal-Alla u jiġri xi ġrielna Alla u għat-tarka u t-torri setan tagħna. Iżajja jkompli jgħid aktar quddiem fl-afflizzjoni kollha tagħhom kien afflitt. Alla kien iħoss id-ġufija, iħoss l-uġieħ tagħna, jissimpatizza magħna avolja ġieli ġew dak il-mumenti, dak il-perjodi fejn aħna iddubitajnieh jew għadna Alla telaqna u nsina. L-anġlu tal-preżenza tiegħu salvhom f'imħabtu u f'ħnientu, fdihom u refaħhom u ġarrom il-jiem kollha tal-qedem. Għandek bħal merħlanaġġ u dik il-ħarufa forsi li għadha dajfa jew dik il-labura naġa żgħira illi tkun zoppa x'jagħmel ir-raj jerfaħħa. Jerfaħħa. Jozza. U għawek qed jgħid Alla jerfana, ma nħossuhx qed jerfana. Imma ftakru, il-fidi hija l-assigurazzjoni tal-ħwejjeġ it-tamati, il-prova tal-affarijiet li ma narawx. Litra l-Ebrej, kapitlu 11, vers 1. Il-fidi hija l-prova tal-affarijiet li ma narawhomx. Alla ma narawx, Alla huwa inviżibbli, Alla huwa spiritu. Frattant il-preżenza tiegħu tkun magħna. U Alla jridna nkunu assigurati li iva, avolja ninsabu ħajdu hekk b'dana mal-ħajt, Alla jinsab magħna. Imħabbla fi kriżi, f'emerġenza bla mistennija, imqar dixxipli tal-azzar, kapaċi jinstabu li għandhom saqajhom tat-tafal però. Alla dik li jrid jgħallimna, illi mingħajru ma nkampawx, mingħajru ma ngħaddux. Nistgħu noddu li nfusna aħna qawwijin fil-fidi, Pietru qallu mulej lest illi niġi arrestat u nixtaħed fil-ħabs għalik. U Ġesu kellu bżonn jurih kemm huwa dgħajef. Dak il-lej stess ċaħdu 3 darbiet, fil-ment. M'għandniex għalfejn niftaħru l-aħwa, m'għandniex. Jekk ħatiftaħar, iftaħar fil-mulej. Iftaħar fih, li fdiek, li wieħed li jżommok, li waslek sal-glorja eterna. M'għandniex biex niftaħru biss bil-grazzja tal-Alla li neħtiġuha kontinwament. Il-favur tal-Alla li għandna bżonnu minn mument għal ieħor. Fl-aħjar tagħhom id-dixxipli jafu x'għandhom jagħmlu. Tinqabad fi kriżi taf x'għandek tagħmel. Titlob, vera jew le. U hekk għamlu d-dixxipli marru fuq Ġesu u qajmuh, salvana Sid. Qed nerqu. Titlob imqarjek f'dik il-kriżi
m'intix kapaċi titlob fit-tul bħas-soltu. Il għaliex moħħok huwa tant strumblat, tant tinsab ittensjonat, imma taf x'għandek tagħmel. Titlob. L-urġenza iġġielek titlob u l-ħniena ta' Alla timmotivak biex titlob. U taf għand min tirrikorri. Le, il-quli ta' Alla ma jirrikorrux għand ħadd ħlief għand missierhom smewwieti. Id-disċipli daru fuq dak li indirizzaw sejt int li mgħallem tagħna ġifieri. Aħna tiegħek, sejt salvana qed nintilfu. Il-falliment tad-disċipli kien propja mhux għax kienu panikjati, kienu imwerwra. Hemm differenza bejn li tkun ikkonċernat u imbezza, bejn tkun ikkonċernat u mwerwer. Tkun ikkonċernat ġifieri inti tista' tagħmel u ħatamel dak li kapaċi tagħmel. U d-disċipli infatti naħseb jiena bdew iżommu l-luħ u jistrinġu l-ħbula u jaraw kif ħajjimmaniġġjaw id-dajsa, forsi jaslu sax-xatt, forsi. Li żbaljaw u ma kellhomx għalfejn huwa li twerru. Aħna maħniex fatalisti. U laqqas aħna deisti. Il-fatalist tiġih traċedja fuqu u x'jagħmel jorbot idejh ma jagħmel xejn. Għax jgħidlek dik Alla bagħtieli. Maħniex fatalisti aħna. Le. Ta' badna marda x'nagħmlu? Nikkonsultaw tabib. Nieħdu l-mediċina, vera? Fallejna eżami x'nagħmlu? Daqshekk? Le, nerġgħu nippruvawh. Maħniex fatalisti. Nikkumbattu mal-problema. U lanqas aħna deisti. Id-deist jagħmel li hemm Alla ma jimpurtax. Alla abbanduna l-bniedem ħallih issa għal bħall-erba' fost il-ġimgħa jagħmelu. Le, aħna nemmnu li Alla huwa qrib tagħna huwa propjament magħna. U allura da d-disċipli beżaw, twerru. Il-biża' kull meta nibżaw ifisser ħaġa waħda. Maħniex ipperfezzjonati fl-imħabba ta' Alla. Għadna ma rafniex biżżejjed. L-imħabba ta' Alla illi lejna il-mifdija tiegħu. La kellha bidu u laqas jkollha tmiem. Ja mill-eternità sal-eternità. U allura fejn huwa l-lok x'raġuni valida hemm biex inti titwerwer, biex inti taħseb illi inti issa abbandunat waħdek. Nkunu għadna ma għarafniex il-profondità, l-infinità tal-imħabba ta' Alla lejna avolja għaddejjin mis-saram. Avolja għaddejjin mis-saram. Is-saram qiegħed hemmhekk biex Alla jumiljana, biex Alla jagħmilna aktar dipendenti fuqu, biex aħna niġru lejh għar-refuġju. Ġesu malli għajmuh ikkonfrontom b'mistoqsija. Għaliex intom timidi? Nies ta' fidi ċkejkna. Nies ta' fidi ċkejkna fil-Grik hija kelma waħda, oligopistoi. Nies ta' fidi ċkejkna. Naħseb id-disċipli xin Ġesu staqsihom dik il-mistoqsija, naħseb x'ħassew. Provaw jitlu taħt il-ġilda tagħhom. Għadhom kif qajmuh u Ġesu stembaħ għaliex intom timidi, ja nies ta' fidi ċkejkna. Għax kieku jien konna jgħidu, bħalissa ħassasini, bħalissa, issa ħin. Ma tagħmel sens. Jekk tittallimni xi ħaġa, l-ewwel nikkalmaw l-affarijiet. Imma propjament huwa fit-tempesta li Alla jrid jgħalmek. Jekk it-tempesta tgħaddi u l-lezzjoni ma tkunx ħadta, ma titgħallem qatt. Ma titgħallem qatt. Jew titgħallem fit-tempesta, l-aħjar klassi biex titgħallem fiha, jew altrimenti se tiskapulak għal dejjem. Ġesu bir-raġun għalilhom għaliex intom timidi, għaliex intom beżżija. Jan nies ta' fidi ċkejkna. Ġesu hawnhekk irid jikkonvinċihom illi il-reazzjoni tagħna għal kull emerġenza li tinqala tkun xi tkun. Turi f'liema livell ta' fdar tinsab quddiem Alla. Kemm qed tafdaħ Alla? Jekk qed tafdaħ kif suppost, m'għandekx għalfejn tibsa'. Ġwanni fl-epistola tiegħu jgħidilna illi l-imħabba perfetta
Komplu jeli l-imħabba perfetta tkeċċil barra l-biża. Għax il-biża ġib miegħu l-kastik. U min jibża mhux perfezzjonat fl-imħabba. Id-disċipli hawnhekk inkixfu li iva għarfu li Ġesu jħobbhom, għarfu li Ġesu jixtieqilhom il-ġid, ma kienu għadhom ma għarfux biżżejjed. Aħna wkoll irridu nibqgħu nestendu lil nfusna, nkunu aktar ambizzjużi biex narfuh, aktar ma narfuh, aktar idub il-biża' minn qalbna. Fil-każ tad-disċipli, Ġesu jipponta għal kawża tal-paniku tagħhom. X'ġielhom milli jippanikjaw għadhom immaturi għadhom trabi fil-fidi. Jemmnu iva imma għandhom fidi żgħira, fidi dgħajfa. Dik il-fidi tista' tikber. Għal jekk ikollok fidi daq żerrija tas-senapa, ċkejkna bil-kemm tidher għall-għajn, għall-vista, kun kapaċi tgħid il-din muntanja nqala u nxteħed fil-baħar u tobdik. Il-fidi li għatina Alla kapaċi tikber. U allura dan huwa fatt illi fidi ġenwina, fidi li permezz tagħha ħana insalvaw, nirċievu l-maħfra minn għand Alla, nidħlu f'relazzjoni ħajja miegħu, hija sikwejt imħalta bid-ġufija. U għalhekk aħna dejjem nesiġu illi nilqgħu l xulxin. Merba lill-aħwa kollha, merba l kulħadd, għax nafu li Alla qed jitratta magħna miegħek personalment u magħha personalment. Min għandu fidi li għadha matura, imma anke f'familja. Familja għandek il-ġenituri, għandek it-tfal, xi wħud minnhom ma teenager, mbagħad għandek ukoll tfal żgħar, jista' jkunu wkoll trabi. Tarbija għax mhix kapaċi tirrispondi sewwa ma jfissirx tarmija mit-tieqa l barra. Nilqgħu l-kulħadd. Fidi żgħira, fidi kbira, fidi dgħajfa, fidi qawwija. Il-mulej jilqa' lil kulħadd. Però jridna permezz tat-tempesti illi l-fidi tagħna tikber. Il-fidi tagħna timmatura, tarfu aħjar. Għalhekk huwa dejjem adatt għalina li nitolbu żidilna l-fidi tagħna. Darba d-disċipli qalu, żidilna l-fidi tagħna. Katrinna l-fidi tagħna. Nafu illi bdejna triq ma wasalniex, fadlinna x'naqtfu, żidilna l-fidi tagħna. Kif taħsbu li Alla żidilna l-fidi tagħna? Ven xi pakketta maġika fuq rasna u fid-daqqa u li ħin siru nies ta' fidi kbira? Le, ġabbu jgħidilna. Illi meta nitlu fit-tempesta ifirru. Għaliex? Għax dak huwa propjament issa il-lezzjoni li waslet propjament għalik biex titgħallimha. Ikkonsidraw kollu ferħuti kull meta tiffaċċjaw tiġrib varju billi tafu illi l-ippruvar tal-fidi tagħkom jiżviluppa l-perseveranza. Meta Alla jippruvanna l-fidi, insiru kapaċi aktar nissapportu, mhux inċedu mill-ewwel. Nissapportu aktar, irrabbu aktar muskoli spiritwali. U ħajkollha l-perseveranza ir-riżultat perfett tagħha sabiex tkunu perfetti u kompluti bla ma jinqoskom xejn. Għalli jibdina jsibna trabi fil-fidi u iva ikkabbarna. Irridu naslu mela sa dak il-punt li nkunu kapaċi ngħidu sinċerament avolja toqtolni jew lej, jien ħanibqa' nafta fik. Id-disċipli li kieku kienu nies ta' fidi kbira kienu jgħidu mulej Alla avolja nerqu. Aħna ħanibqgħu nafdaw fik. L-esperjenza ta' ħafna nies martri li mietu, maħruqin, maqtulin, jannu tifħil lil-mulej. Hemmhekk semmek kapaċi wassalna bħal dawk il-ħbieb ta' Danjel illi ġew arrestati għax ma imux l-idoli tad-deb illi għamel Nebukadnezzar. Ġabuh qudiemu, Nebukadnezzar prova jintimidhom u qalulu o sultan, aħna maħniex se nqimu l-idolu tiegħek. Alla tagħna kapaċi jeħlisna manke jekk ma ħlisniex. Kun jafu li ħafna nies tal-Alla jmutu għal-lealtà tagħhom lejn Alla. Anke jekk ma ħlisniex, kun naf li żgur maħniex se nqimu l-idolu tiegħek. Tafu l-istorja tkompli billi Ġesu nnifsu der fosthom magħhom, avolja kienu fl-aqel prova. Għandna r-raġel ta' dak it-tifel epilettiku illi meta Ġesu kelmu
Ir-raġel probabbilment bidmuh fajnejh emozzjonat qallu mulej jiena nemmen ejn in-nuqqas tal-fidi tiegħi. Nemmen, iva, jien nemmen. Imma kemm jien konxju illi jeħtieġ ngħaddi l-qudiem fil-mixja tiegħi. Kif? Prattikament bit-talb u bl-istudju serju tal-iskrittura, mhux nilagħbu bl-iskrittura. Mhux innaqru xi ħaġa bħala safa tal-bejt rab biċ-ċeżerrija l-hemmhekk, le. Aqbad ktieb. Ibda qrah, kompli qrah, spiċċa qrah. Stħarġu daqsxejn, saqsi fuqu fejn ma tifhimx. Aqbad il-Vanġelu ta' Ġwanni, waħda mill-epistoli ta' Pawlu, tkun xi tkun. Il-Bibja kollha għal-ġid tagħna biex bija nissaħħu bit-talb, bit-talb billi aħna nitolbu l-għajnuna tagħha fl-isfidi tal-ħajja. Finalment, it-tielet qatt ta' din id-drama fejn tintwera il-potenza tal-ħalliq. Il-qawwa, is-seta ta' Ġesu nnifsu mbagħad qam, ċanfa l-irjieħ u l-baħar u qed kalma kbira. U l-irġiel immaraviljaw qalu x'tip ta' bniedem hu dan illi saħansitra l-irjieħ u l-baħar jobduh. Jiena kapaċi nikmandak xi ħaġa ma qatt ma jiġini f'moħħi li nitla' fuq il-bejt u nikkmanda lix-xita biex teħda pereżempju. Jew il-majestral biex jaf. Hawnhekk għandna bniedem straordinarju. Bniedem propjament kif ngħidu ta' barra minn hawn. Ta' barra minn hawn. Id-disċipli staġbu u kellhom biex jistaġbu. Imma ukoll setgħu kieku kellhom fidi kbira, setgħu ma staġbux, setgħu irrealizzaw minn kmieni minnu dak Ġesu ta' Nazaret li sejħilhom għal warajh. Dawn kienu nies illi trabbew fis-sinagoga, kienu jisimgħu l-iskrittura, is-salmi moqrija, u xi ftit jew iskunu jafu x'inkiteb. Ma ħsbux illi f'Iżrael dakinhar l-iskrittura kienet moqbija, kienet tinqara, kienet titfisser. U dawn id-disċipli Pietru u Ġabu l-bqija ma nistaġibx jekk xi darba jew anke dak il-ħin ftakru f'dak diskors mis-salmi. Blopri tremendi, int twieġeb fil-ħaq u Alla tas-salvazzjoni tagħna. Int li int il-fiduċja tat-truf kollha tal-artu tal-ibad baħar li stabbilixxi l-muntanji bil-qawwa tiegħu imħażżem bil-potenza li tikkalma id-gargir tal-ibħra, ġifieri l-ifferoċjar tal-ibħra tikkalma id-gargir tal-imwiġġ tagħhom u la tal-popli. Salmi ieħor jgħid u Alla osit Alla tal-eżerċiti, minnu bħalek osit setani. Il-fedeltà tiegħek ukoll iddawrek, int taħkem in-nefħa tal-baħar. Meta l-imwiċċ jolew, int issikkitom. Dawn huma nies qed jikbu qed jindirizzaw lil Alla, lil Jahwe tal-Patt. Jahwe li der lil Mosè, Jahwe li ħariġhom mill-art tal-Eġittu. Jahwe li għaddihom mid-deżert daħħalhom fl-art tal-Kanan, art tnixxi l-ħalib u l-għasel. L-istess salmi ikompli jgħid Salm 107 dit-darba. Għax hu tkellem u qajjem riħ tempestus li refa l-imwieġ tal-baħar u ma qolew sa smewiet u ma niżlu sal-għamieq sal-fond ġifieri. Ruhom dabet fil-miżera tagħhom. Propjament huwa xenarju tat-dram tagħna llum mhux vera. U ma xenglu tbandlu bħal raġel xurban u għerfhom kollu mbela. Pietru naħseb jħassu tant helpless minkejja l-esperjenza tiegħu qal daqshekk. Imbagħad huma jgħidu l-sit fil-awġ tagħhom. U ħarriġhom id-dwejqa tagħhom u kkawża li t-tempesta tikkalma biex hekk l-imwieġ tal-baħar issiktu. Imbagħad tennew għax l-ilmijiet ikkwitaw huma hekk igwidhom sal-port mixtieq tagħhom. U hekk ġara fl-istorja tagħna illi Ġesu qam u sikket il-forzi tan-natura, il-forzi ifferoċjati tan-natura b'kelma waħda. Id-disċipli ta' miegħu qalu bejnu u bejn ruhom, isma' Jahwe kapaċi jagħmel dan. Imma qegħdin naraw raġel magħna li qed jagħmel l-istess ħaġa. U allura minu dan? Minu dan biex anke l-imwieġ tal-baħar u l-irjieħ jobduh. Naħseb ma jibqa' nebda dubju minu Ġesu ta' Nazaret. Huwa Jahwe nnifsu. Illi għalina was-salvazzjoni tagħna niżel mis-smewiet. Rajnieh jelimina l-mart
irażżan id-demonji, issa qed jikkontrolla l-mqar in-natura inanimata. Matteo se jkompli jurina kif kapaċi jaħfer id-dubiet u jqajjem saħansitra l-mejtin mill-qabar. U għassit fuq kollox. Ġesu għassit fuq kollox, u l-pantokrator, u l-omnipotenti. Illi der f'ġisem dajef bħal tagħna. Li kellu bżonn jorqod fit-tajsa, aħjien naraw l-umanità tiegħu, id-divinità tiegħu imlaqqajn flimkien f'persuna waħda. Tant sabiħ. Tinsab immeraviljat Ġesu Kristu. Tinsab immeraviljat. Id-dixxib immeraviljaw bih. Skantaw bih. Tinsab immeraviljat bih. X'faxxinu ssib f'Ġesu? Forsi sa'tejn il-ħadd u daqshekk? Jew jaffaxxinak kull fejn tkun, kull ġurnata, ma' min tkun. Jew forsi għadek teżita, għadek dubjuż, tersax. Ġesu qed joffri salvazzjoni, maħfra sħiħa tad-dubiet issa stess, il-dawk kollha li rikorru lejh, il-dawk kollu li jersqu bħal dak l-imġiddem tiftakru l-istorja, mulej, jekk trid tista' tnaddafni. U Ġesu ħassibu dispost biex inatfek. Jagħmlek denju għas-Satna l-smawiet. La darba Ġesu għal-ħalliq li kontrolla natura, rridu nuru fiduċja fih. Mqar meta jidher distakkat. Ftakru għadi l-aħwa. Meta fil-futur, jew forsi bħalissa stess għaddejjin mal-tempata, kunu konvinti li Ġesu li miet fuq is-salib għalik biex jakkwistak għalik innifsu, għalih innifsu, dan jibqa' miegħek bla falliment. Il-patt tiegħu jieqal jien ma nitlaqkom qatt sa tmiem iż-żmien.